Milhuq ftehim storiku f'COP21 ftehim li ntlaqa b'applawżi kbar mid-delegati preżenti f'Pariġi wara ġimgħatejn ta' taħdidiet intensivi dwar it-tibdil tal-klima u l-isfidi quddiemna. Il-ftehim Milhuq huwa wieħed bla preċedent li jorbot is-soċjetà dinjija b'diversi obbligazzjonijiet u azzjonijiet konkreti li joffru tama ġdida l-futur tal-umanità. Forsi l-aktar miri ambizzjużi fil-ftehim hemm dik li żieda fuq it-temperaturi pre-industrijali ma taqbisx iż-2 gradi Celsius. Il-mira hija li din eventwalment tinżel għal 1.5 gradi Celsius. Dan waqt li jpoġġi miri ċari biex kull pajjiż inaqqas l-emissjonijiet bil-viżjoni li fit-tieni nofs tas-seklu jinqata' l-użu tar-riżorsi illi jniġġsu. Għal dan il-għan u aktar il-ftehim se jwassal għal finanzjament minimu ta' $100 biljun Amerikan kull sena. Mis-sena 2020 fond li għandu jirrikonċilja ir-responsabilità tal-aktar pajjiżi sinjuri żviluppati mal-iżgħar stati bl-akbar bżonnijiet. L-aspettattivi għal dan il-ftehim globali kienu kbar immens b'mod speċjali wara l-falliment tad-diskussjonijiet f'Copenhagen 6 snin ilu. F'messaġġ imqanqal mill-bqija tal-mexxejja l-President Franċiż François Hollande aktar kmieni appella biex it-12 ta' Diċembru ikun jum storiku li jibqa' imnaqqax fl-istorja tal-bniedem bħala messaġġ għall-ħajja. Messaġġ li joħroġ minn Pariġi, il-belt li proprju ftit tal-ġimgħat ilu sfat attakkata minn dawk li rridu ixerdu l-mewt. U hekk kif intlaqa dan l-appell, id-dinja issa tista' tħares il-qudiem lejn futur aħjar li ħares l-interessi tal-ġenerazzjonijiet futuri.